L-Assoċjazzjoni Maltija għall-Futbol nediet it-tieni proġett tal-inklużjoni tar-refuġjati bl-isem All in All for Football. Peter Busuttil mid-Dipartiment ta' Responsabilità Soċjali saħaq kif dan il-proġett jiggwadanjaw minnu mhux biss ir-refuġjati li jiġu introdotti għad-dinja tal-futbol, imma wkoll tfal vulnerabbli Maltin u klabs tal-futbol li jipparteċipaw. Din is-sena diġà urew interess fil-proġett 6 klabs Maltin u 12 il-klabb li ħadu sehem fl-ewwel proġett is-sena l-oħra mistennija li jerġgħu jipparteċipaw. L-idea ta' dawn il-proġett li meta inti tagħmel proġett ġo klabb li ġa għandu l-komunità tiegħu, iġġib nies oħra minn komunitajiet differenti, minn pajjiżi differenti, minn realtajiet soċjali differenti, għax ikunu Maltin ukoll. Pereżempju l-Isla qed jirnexxina flimkien mal-Isla Football Club naqdu l-ewwel nursery fejn dawn qatt ma kellhom nursery mit-tfal li kieku ma kinux imorru jilagħbu l-futbol. Allura hemmhekk tibda tara li nies verament mbagħad jiġu jaraw il-lob flimkien, jisegwu t-teams għax intuhom biljetti għall-lob. Dan il-proġett huwa ffinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Musec, Mandy Falzon, saħqet li dawn il-proġetti ħallu effett pożittiv fuq il-komunità. Kurt Formosa mill-Uffiċċju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Futbol Malti saħaq li kull ma jmur dejjem qed jinħass il-bżonn li permezz tal-futbol l-assoċjazzjoni tasal iżjed qrib in-nies u l-komunitajiet u huwa proprju dan l-għan tal-proġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.